Mal-54 infermier speċjalizzat f'pajjiżna se jiżdiedu 18 oħra. Dan wara li l-Gvern ħareġ sejħa ta' 18-il post għall-infermieri speċjalizzati. Ħabar dan is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fearn waqt it-tnedija ta' kampanja annwali li għandha lan li aktar żgħażagħ jitħajru jsiru infermieri jew wiebel. U ddeskriva l-preżent bħala żmien eċitanti għal pajjiżna. F'dan il-kuntest semma numru ta' proġetti bħal ftuħ ta' Barts Fawdex, il-proġett espansjoni fl-Isptar San Luqa u l-bini tal-Isptar ġdid Ġwanni Pawlu II fi Smart City. Proġetti li kollha se jġibu magħhom numru ta' opportunitajiet bi sfidi ġodda. Is-Segretarju Parlamentari konferma wkoll li x-xogħol fuq bini ġdid b'żewġ swali bi swit l-emerġenza mistenni jkun lest sal-aħħar ta' din is-sena. Fearn qal ukoll li l-Gvern għaddej b'diskussjonijiet ma' istituzzjonijiet barranin sabiex tinfetaħ skola tal-infermieri f'Malta. Diskussjonijiet li qed isiru mhux biss ma' istituzzjonijiet Ewropej iżda anki ma' dawk barra mill-Ewropa. U għażiet li fl-aħħar sentejn gradwaw 380 infermier u għas-sena li ġejja dan in-numru mistenni jiżdied b'180. Il-President tal-Union tal-Infermiera u l-Wiebel, Marija Kutajjar, qalet li qed isir kampanja anki fl-iskejjel sabiex aktar żgħażagħ jitħajru jsiru infermieri u wiebel. Dan b'informazzjoni dwar x'inhu wara kollox l-irwol ta' infermier u anki kif dawn jistgħu javvanzaw fil-karriera tagħhom.